Dak li qabel kien sors ta' xiri ta' ikel għal ħafna Maltin, partikolarment għal Beltin, qed jerġa' jingħata l-ħajja. Arcadia Group ħadet iċ-ċens ta' dan is-suq għal 65 sena u dan il-proġett ser ikun qed jinkludi numru ta' periti internazzjonali bilan li dan il-post jerġa' jieħu l-ħajja. Arcadia Group ser tkun qed tinvesti madwar 10 miljun euro u timpjega numru ta' persuni. Design impjegat waqt li jsir il-fażi ta' ristrutturar. U se jkollna 140 impjegat, madwar 140 impjegat meta l-proġett ikun lest u nibdew. Noħolqu ambjent apert fej bniedem fej il-Maltin jistgħu jirritornaw għal ħafna drabi biex jesperjenzaw esperjenzi differenti. U li kull turist, dik hija l-ambizzjoni tagħna li kull turist li jiġi Malta ikun jista' jiġi ġas-suq tal-belt jesperjenza t-tradizzjonijiet tal-ikel tagħna. Is-suq ser ikun imqassam fuq 3 sulari. Fis-sular ta' isfel ser ikun hemm suq fejn jinbih l-ikel, fil-pjan terren ser ikun hemm is-suq simli għal dawk ta' bliet oħra bl-ikel u fil-pjan ta' fuq ser ikun hemm fejn tista' tirrilassa wkoll fejn diversi persuni jistgħu jesebixxu l-arti tagħhom. Fuq il-post ukoll ser ikun hemm karozzi tal-elettriku li permezz tagħhom tkun tista' tieħu x-xirja tiegħek fejn ikollok il-karozza ipparkjata. Il-perit tal-proġett il-professur Marco Casamonti spjega kif ir-rinnovazzjoni tal-binja ser tkun qed tagħmel iż-żona aktar popolari mat-turisti. Dan il-proġett mistenni wkoll jaqgħad il-passat, il-preżent u l-futur taħt saqaf wieħed. Casamonti kienu wkoll wieħed mill-periti l-istruttura is-suq ta' Firenze. It's very interesting to share the opportunity to respect the past, to respect the identity culture that went from the tradition, but in the same time to create a space that looks forward and look in a new lifestyle. We hope that we can create not only a private investment, but for us, this is a public square that can add in La Valletta and a very interesting space for the citizen. Iċ-chairman tal-Fondazzjoni Valletta 2018 Jason McAuliffe sostna li dan il-proġett li għandu jkun lest sal-aħħar tal-2017 ser ikun ta' xprun sabiex kompli titkattar il-kultura f'pajjiżna u bekk tikkontribwixxi għas-Sena Kapitali Ewropea. In-nies hemm barra qed tifhem l-essenzjalità ta' riġenerazzjoni ekonomika, soċjali u kulturali fil-Belt Valletta. Proġett bħal da jispjega daw 3 elementi importanti ħafna biex aħna verament inservu ta' xprun f'din ir-reġenerazzjoni li titwassal il-Belt Valletta sabiħa tagħna biex fl-2018 tiċċelebra t-titlu tal-Kapitali Ewropea tal-Kultura. Dan huwa proġett essenzjalment li għandu legat kbir, huwa proġett li ser iservi biex il-qawmien mill-ġdid tal-valur tal-Belt Valletta fuq din il-parti ikun essenzjali ħafna għal tantu tan snin ukoll għal impjiegi ġodda. Jason McAuliffe qal ukoll li dan il-proġett ser jipprovdi wkoll opportunità lill-artisti sabiex jesprimu l-arti tagħhom fil-libertà kollha. Din se tkun esperjenza ta' tradizzjonijiet imħalta mal-kultura.